Pajjiżna qed jikpil 41 vittma tal-COVID-19 wara li anzjana ta' 96 sena mietet minħabba l-coronavirus. L-anzjana daħlet l-isptar Mater Dei fl-ewwel ta' Ottubru mir-residenza tal-anzjani li kienet tgħix fiha u ġiet ikkonfermata pożittiva għal COVID dakinhar stess. Hija baqgħet tingħata kura fl-isptar Mater Dei imma mietet aktar kmieni l-erba' filgħodu. Bejn it-tlieta u l-erba' ġew reġistrati 68 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna fil-waqt li fiequ minn din l-imxija 53 persuna. Dan ifisser li l-każijiet attivi f'pajjiżna telgħu għal 551 bit-total ta' każijiet issewwa ta' 3659 u fiequ total ta' 2865. Dawn l-aħħar każi imħabbra għadhom qed jiġu investigati mill-awtoritajiet tas-saħħa. Minn dawk ta' tlieta hemm 12 il-każ ta' qaraba ta' persuna pożittivi, 8 li huma kuntatti pożittivi fuq il-post ta' xogħol u 12 oħra minn avvenimenti soċjali. 15 mill-każi kienu sporadiċi, jiġifieri ma jafux minn fejn setgħu ħadu dan il-virus. Il-każi ġodda mħabbra fl-aħħar 24 siegħa huma l-akbar numru ta' każi fl-aħħar 22 jum. Huwa proprju għalhekk l-awtoritajiet tas-saħħa qed jibqgħu jappellaw biex il-poplu jibqa' isegwi l-appelli tal-professjonisti fosthom il-ħasil tal-idejn ta' spiss, id-distanza soċjali u l-użu tal-maskra. Din il-pandemija tkompli tħalli effetti diretti anki fuq l-ekonomija. Fil-fatt, statistika maħruġa mill-NSO turi li t-turisti li żaru pajjiżna f'Awwissu ammontaw għal 114,458. Dan ifisser tnaqqis ta' xejn anqas minn 66.2% meta mqabbel ma' Awwissu 2019. Il-total tal-jieli li t-turisti qattaw f'Malta naqas ukoll b'mod sostanzjali. 20.7 ta' turisti kollha li ġew f'pajjiżna f'Awwissu kienu ġejjin infatti mir-Renju Unit.